70% tal-investituri barranin f'pajjiżna qed jgħidu li fl-10 snin li ġejjin qed jaraw li jżommu l-preżenza tagħhom fostna permezz tal-kumpaniji tagħhom. Dan joħroġ mill-aħħar stħarriġ tal-kumpanija Ernst & Young, stħarriġ li jsir kull sena fost numru ta' investituri barranin biex jitkejjel kemm pajjiżna kapaċi jattira leh investiment. Fil-fatt waqt li 70% tal-investituri jgħidu li jridu jibqgħu b'operat f'pajjiżna sal-2034 huma biss 10% li qed jgħidu bil-maqlub. Meta wieħed iqabbel mal-2013 sal-aħħar gvern nazzjonalista, pajjiżna reġistra żieda ta' 7% u anke żieda fuq sena ilu. Sa dan it-tant f'dak li għandu x'jaqsam l-investiment dirett barrani skont l-istħarriġ tal-EY, pajjiżna huwa attraenti b'54%, waqt li 25% qalu li pajjiżna għadu mhux attraenti biżżejjed għall pjani tagħhom ta' investiment. Dan il-persentaġġ jonqos ukoll bi 3% fuq is-sena ta' qabel. Madankollu f'setturi fejn hemm bżonn inqas ħaddiema biex joperaw bħal dak tat-teknoloġija, pajjiżna rnexxielu jirreġistra żieda akbar fil-prospetti tiegħu li jattira tali investiment bi 63%. Fil-fatt 17% tal-investituri li ħadu sem fl-istħarriġ wieġbu li Malta llum iferma aktar attraenti għal dan it-tip ta' negozju mingħand ta' pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea. 50.7% tal-investituri qalu wkoll li jridu aktar tkabbir, madankollu wieħed fejn titjieb il-kwalità. L-aktar kriterji li l-investituri irrimarkaw li huma attrajenti għal aktar tkabbir f'pajjiżna huma s-sistema ta' taxxa korporattiva, l-infrastruttura ta' telekomunikazzjoni u l-istabbiltà soċjali. L-istħarriġ tal-EY wera wkoll li l-investituri qed jipprioritizzaw iż-żieda fil-pagi u l-kumpens. Fil-fatt meta kienu mistoqsijin dwar l-azzjonijiet u l-miżuri riċenti li ħadu, maġġoranza ta' 49% tal-investituri sostnew li żiedu l-kumpens, waqt li 45% sostnew li ingaġġaw aktar persuni fin-negozju tagħhom.